Mela kif ħafbarna waqt il-programm ta' attivitajiet biex niċċelebraw il-75 sena anniversarju mit-twaqqif ta' ġewwa Union ma tinħabbru l-ewwel parti ta' proġett biex inħarġu lix-shop stewards delegati u rappreżentanti tagħna li għandna fid-diversi postijiet tax-xogħol. Il-proċess kien wieħed twil imma ridna nagħmlu kors li huwa akkreditat u li jista' jwassal ukoll biex anki dak li jkun inħajruh li jkompli l-kors tiegħu fl-Università ta' Malta. Wara li ġibna l-akkreditazzjoni tal-kors dwar relazzjonijiet industrijali u wara li ġibna l-akkreditazzjoni tar-Reġa Miller Foundation issa għandna l-ewwel grupp ta' 180 rappreżentant u delegat li ħajnataw taħriġ fir-relazzjonijiet industrijali biex fil-postijiet tax-xogħol tagħna nibdew nagħtu iktar servizz li hu professjonali u bbażat fuq taħriġ u ħeliet u abiltajiet li x-shop stewards tagħna. Barrek anki bħala segretarji u bħala amministrazzjoni ħanħaw taħriġ fuq livell Ewropew biex ikun jistgħu jaqdu l-funzjonijiet u naqdu lill-membri tagħna bl-aqwa servizz possibbli. Matul daw it-3 snin ħanħarġu mal-180 rappreżentant, il-ħsieb tagħna huwa li r-rappreżentanti kollha is-600 li għandna jingħataw it-taħriġ f'dan il-kors, anzi il-ħsieb tagħna huwa li matul iż-żmien dan il-kors jiġi obbligatorju għal kull rappreżentant u kull shop stewards li għandna. Bil-ħsieb ikun li nagħtu iktar servizz professjonali lill-membri tagħna fid-diversi postijiet tax-xogħol li għandna.